Dawn kollha kienu f'sibtek. U int għandek l-opportunità li tgħid grazzi lil xi ħadd. Jew titlob skuża lil xi ħadd. Jew inkella għajdilna persuna lilha ma tara qraba tagħha barra minn Malta l-ħafna żmien. Nistgħu wkoll niftehmu biex nagħtu sorpriża lil xi ħadd li verament ħaqqu. Xi trid tagħmel? Ibgħatilna email issa fuq sibtek@tvm.com.mt. Jew bat SMS, jew inkella iktab ittra postali. Tista' wkoll tiġbu l-applikazzjoni tiegħek minn Television House Gwarda Manġa. L-applikazzjonijiet huma bla ħlas, anzi ħadd jieħu r-rigali inti u l-min se nagħtu s-sorpriża. Mela jikteb issa għaliex sibtek dak li hu impossibbli se jagħmlu possibbli. Qed nistennik.